Il-Port il-Kbir għal darb'oħra offra sfond mill-isbaħ biex nhar l-erba' filgħaxija 17 laqta ta' nar lokali u kumpanija internazzjonali ippreżentaw xogħol protekniku mill-isbaħ f'ċelebrazzjoni li jaqdet it-tradizzjoni, il-kreattività u d-divertiment. Il-logħob tan-nar imdorrin naraw jiġi sparat mill-art jew minn fuq il-braken. Fis-serata finali tal-Festival Internazzjonali tan-Nar ta' Malta ġie sparat logħob tan-nar mill-ajru direttament minn drones. Din kienet kisba għal Malta li saret l-ewwel pajjiż fl-Ewropa li ta' permess biex jiġi sparat logħob tan-nar b'dan il-mod. Il-permess inħareġ mid-Direttorat għall-Avjazzjoni Ċivili fih dan Transport Malta. Fl-ispettaklu ittajru 550 drone fuq il-Port il-Kbir kif spjegat Dr. Annalisa Abdilla, spettur tad drones fl-awtorità. Għax is-soltu drone ikun spettaklu tad-dawl biss u l-logħob tan-nar itira apparti u f'dan il-każ il-logħob tan-nar ittajjar mid-drone innifsu. Malta bħala stat membru tal-EASA li hija l-Aġenzija għas-Sigurtà tal-Avjazzjoni fl-Ewropa trid issegwi r-regola tal-EASA, però f'dal każ biex ikun hemm il-logħob tan-nar mid-drones qatt m'hemmx regoli. Allura aħna konna l-ewwel pajjiż illi kellna nanalizzaw ir-risk assessment ta' dan it-tip ta' xorti ta' shows u ovvjament ikkollaborajna ma' aktar entitajiet ikkonċernati. Dr. Abdilla spjegat li d-drones ittajru mill-Forti Sant'Angelo l-ispettaklu bin-nar tawħ fuq il-baħar f'żona fil-Port il-Kbir fejn ma kienx hemm permess dajes u rritornaw fil-Forti Sant'Angelo. Fakret li l-EASA tesiġi li drones ma jtiru qatt fuq in-nies. Infatti diġà talbit minn dal-operatur speċifikament għal postijiet oħra fl-Ewropa fosthom l-Italja u l-Montenegro u ovvjament operaturi oħrajn. Kif qedtlek qatt m'hemmx regoli min-naħa tal-EASA, allura l-EASA qed tfittex illi tibni daw ir-regoli u peress li aħna konna wieħed mill-pjunieri li qegħdin nagħmlu dan it-tip ta' show, hemm l-assistenza tagħna kif ukoll tal-operatur u xi stati membri oħra biex flimkien niddefinixxu daw ir-regoli għal pajjiżi kollha membri tal-EASA. L-ispettaklu protekniku bid-drones fil-Port il-Kbir ingħata mill-kumpanija Pyro Emotions bbażata f'Malta li fil-bidu tas-sena kienet fl-aħbarijiet meta kisret rekord dinji l-ispettaklu tax-xorta li ppreżentat fil-Qatar.